Dan is-settur settur li kreaħ bnieh investa fih il-Partit Nazzjonalista. Ċertament mhux biss noħorġu bil-proposti rridu imma rridu nkunu rivoluzzjonari. Irridu nifhmu illa Malta għalkemm għandna dawn il-kwalitajiet kollha m'aħniex waħedna fid-dinja. Pajjiżi oħrajn fil-baċir tal-Mediterran u fi bħar oħrajn kontinwament iħarsu lejna u lejn ħaddieħor biex jaraw kif jissuperawna. U allura l-isfida tagħna mhux biss magħna imma ma' oħrajn ċert li bl-abbilta tagħna l-Maltin, partikolarment fis-settur marittimu, illi għandna storja ta' eluf ta' snin. Irnexxilna eluf ta' snin u di mhijiex partiġjana nużaw il-baħar għaxar għandna ftit bħala xi ħaġa li tiġbed investiment, negozju mid-dinja kollha. ċert illi aħna kapaċi nibqgħu ikollna dik l-abbilta ta' improvisation, ta' inizjattiva, ta' immaġinazzjoni, ta' ħsieb illi nibqgħu nġeddu l-prodott tagħna. Il-post kollu u tempenna ħafna huwa xhieda tal-potenzjal qawwi illi huwa dak kollu illi tista' tkun Malta. Għandna location internazzjonali illi hija fenomenali, għandna storja, għandna l-baħar, għandna temp, għandna l-abbilta illi verament nkunu destinazzjoni rikka illi niġbdu turizmu u investiment tal-ogħla kwalità. Is-settur tal-jozzu ta' supermart f'Malta huwa settur li rridu ntuh l-ikbar importanza, jista' jiġbed investiment lejn pajjiżna li huwa serju, illi ħalli impatt pożittiv fuq pajjiżna u illi ripple effect tiegħu fuq is-setturi l-oħra kollha tal-ekonomija huwa b'saħħtu ħafna. Naħseb hawnhekk u nagħlaq kif bdejt hija xhieda ċara daqs il-kristall tal-potenzjal ta' Malta. Ta' turiżmu u investiment f'setturoli speċjalizzat u jekk naħdmu bil-għaqal ma' setturi kollha illi jipprovdu is-servizzi kapaċi verament nuru li aħna fost l-aqwa providers ta' dan is-servizz fid-dinja. Jawgura tajjeb, però ma nistgħux nitraskuraw.